Fil-ġnien tal-mal, fil-Furjana, niltaqgħu ma' numru mdaqqas ta' monumenti li jfakkru diversi personaġġi li rabtu simhom mal-istorja ta' Malta. Wieħed minn dawn il-monumenti jfakkar lil Sir Adrian Dingli, wieħed mill-persuni prominenti fl-amministrazzjoni Ingliża f'Malta fis-seklu 19. Adrian Dingli twilet fil-Belt Valletta fis-sena 1817. U wara li spiċċa l-istudji tiegħu f'Malta, huwa kompla f'diversi universitajiet fl-Ewropa. Għalkemm ħasem fl-ewwel attivitajiet politiċi li bdew iseħħu f'nofs is-seklu 19, huwa ngħata diversi karigi u anke ħidmiet importanti fih dan il-qrati Maltin. Fost ix-xogħol li kellu kien dak li jirrevedi l-liġijiet u kien spiċċa wkoll fil-pożizzjoni ta' prim imħallef, kif ukoll membru uffiċjali fil-Kunsill tal-Gvern. Minħabba l-pożizzjoni tiegħu huwa kien involut f'diversi proġetti importanti li seħħew f'dak iż-żmien. Minħabba dan l-impenn kollu, Sir Adrian Dingli kellu diversi ħbieb. Fost dawn kien hemm il-Prinċep Dwardu tal-Ingilterra. Mhux tab xejn li meta fis-sena 1907 ġie biex ikun mikxuf il-monument għal Sir Adrian Dingli, kien l-istess Dwardu li issa kien ir-re tal-Ingilterra, li kixef huwa stess il-monument tal-ħabib tiegħu. Il-mafkar huwa sempliċi, u kull ma hemm li jirrappreżenta lil Sir Adrian Dingli huwa l-bust tiegħu. L-għażla ta' skultur biex isir dan il-mafkar waqgħet fuq l-iskultur minn ħaż-żebbuġ Antonio Shortino. Dan l-iskultur kien diġa għamel isem għalih b'xogħlijiet interessanti u għalkemm kien diġa jgħix u jaħdem f'Ruma kien magħruf sew mill-awtoritajiet Maltin. Tantu hekk li Shortino kien iltaqa' aktar minn darba ma' Sir Adrian Dingli meta dan tal-aħħar kien żar Ruma. Fl-istess ħin huwa magħruf ukoll li Sir Adrian Dingli kien iżur l-istudio ta' Shortino u għalhekk kien jaf bil-ħidma tiegħu. Shortino intażel ħalli jagħmel dan il-mafkar u dan l-artist żagħżugħ ħaseb biex jipprova juri lil dan il-personaġġ b'mod kif kienu jafuh ħafna nies. Jingħad li x-xebħ kien tajjeb ħafna. Fl-istess ħin, Shortino ħaseb ukoll ħalli juri lil Dingli liebes l-ilbies uffiċjali tiegħu. B'hekk il-mantell jidher niesel minn fuq spaltu għal fuq il-mafkar ukoll. U fl-istess ħin Shortino ħoloq daqsxejn ta' moviment, kif ukoll spunt artistiku. Il-bust jinstab impoġġi fuq pedestal forma ta' piramida, jinstab ukoll iserraħ fuq bażi oħra. Mad-dawra ta' isfel tal-monument hemm ukoll kuruni tar-rand, maħduma fil-bronz. Skrizzjoni żgħira tfakkarna f'dan il-personaġġ li jagħmel isem għalih kif ukoll għal Malta fis-seklu 19. Sir Adrian Dingli mit fl-1900.